Biex inkomplu nkabru l-ekonomija, irridu nkomplu nieħdu d-deċiżjonijiet. Kien dan il-messaġġ li spikka waqt intervista li kellu l-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd filgħodu fuq One Radio. B'referenza rapport tal-Kummissjoni Ewropea x-xitwa, il-Prim Ministru sostna li l-ekonomija sejra tajjeb għaliex kontra negattività tal-Oppożizzjoni dan il-Gvern ilu sa mill-bidu ma jibżax jieħu d-deċiżjonijiet. Hawnhekk irrefera l-uħud minnhom fosthom il-programm ta' ċittadinanza, l-Iskola Medika Barts u l-investiment fl-Isptar San Luqa, l-American University of Malta u żarmar tal-Power Station tal-Marsa. Dawn huma deċiżjoni li qed iwasslu l-ekonomija b'saħħitha. Il-punt prinċipali huwa illi biex l-ekonomija tibqa' b'saħħitha irridu nkomplu nieħduhom dawn id-deċiżjonijiet u mhux nifqu u nibżgħu jew ngħidu issa għamilna biżżejjed qatt ma tkun għamilt biżżejjed. Il-Prim Ministru spjega kif meta mqabbel ma' riżultati li jinkisbu, normalment id-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea ikun wieħed konservattiv. Fid-dawl ta' dan, innota li r-rapport qed ibassar li din is-sena pajjiżna se jkollu t-tielet l-iktar ekonomija li tikber fl-Ewropa. Iżda mhux biss. Li dan il-Gvern sal-aħħar ta' dawn il-5 snin ta' din leġislatura ħajkun irnexxielu iħassar iż-żieda fid-dejn kollu illi għamlu 3 gvernijiet ta' qabel. Jiġifieri, il-gvernijiet ta' bejn il-98 u il-2013 id-dejn kollu li għamlu ħankunu rnexxielna f'dawn il-5 snin inħassruh kollu. L-ekonomija mhuwiex l-unika settur li dwaru qed ikunu pubblikati rapporti pożittivi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif għalkemm statistika wara oħra tkompli tikkonferma li l-qatt f'pajjiżna qiegħed jonqos, xorta waħda dbaqa' xi jsir biex jiġu indirizzati dawk mingħajr impjieg. Qegħdin nieħdu inizjattivi bħal li pereżempju dawn il-persuni li qegħdin fl-iskema tax-xogħol tal-komunità li kienu nies li kienu jingħataw inqas mill-minimum wage pratikament biex jagħmlu xogħol fil-komunità, issa ħajkunu impjegati u ħajnataw paga minima. Il-Prim Ministru tkellem fuq firxa sħiħa ta' suġġetti, fosthom l-ambjent fejn impjanati numru ta' proġetti bħal dak tal-Park Naturali f'ingħat isfel ta' Malta. Fakar ukoll kif hemm mal 200 miljun euro fondi Ewropej dedikati għal protezzjoni tal-ambjent. Il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għal konferenza ġeneralista ordinarja u saħaq li l-Partit Laburista għandu jibqa' il-qafas għal bidla fil-pajjiż. Enfasizza l-importanza ta' sinerġija bejn l-istess partit u l-Gvern. Jien nemmen li issa rridu nagħmlu lill-Partit Laburista dan moviment future proof. Jiġifieri li lessu għall-futur qabel ma jinħoloq l-istess futur. Dwar il-kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru kien ċar. Simon Busuttil għandu biss san wieħed li jkun negattiv, il-kuntrarju ta' dak li jrid il-poplu. Il-poplu ma jridx tixxir tal-imkatar u min joqgħod jgħid le għas-saħħa biex ikun qiegħed jgħid le, imma jrid min ikun qed iwettaq. Il-Prim Ministru jinsab konvint li l-poplu jaf li dan huwa gvern dinamiku, gvern li jisma' u jagħti każ l-opinjonijiet, iżda il-imbagħad jiddeċiedi. U jiena għalhekk konvint li f'dawn is-sentejn u nofs fadal ħafna xi jsir, ħajkun hemm ħafna xi jsir kif ħajfdal ħafna xi jsir wara dawn l-ewwel 5 snin. U imma jien konvint li sentejn u nofs oħra nkunu kapaċi mmorru quddiem il-poplu Malti u Awċi u ngħidulu din hija l-bidla li inti vvutajt għalija u din il-bidla qiegħda sseħħ.